Graziella De Bono ta' 43 sena minn Ħażabbar inħelset mill-arrest wara li ċaħdet l-akkuża li serqet deb u ġojellerija minn dar Fraħar Ġdid fejn kienet impjegata. L-allegat serqa ta' 5,000 euro f'ġojellerija u deb saret matul l-aħħar ġurnata li kienet impjegata fid-dar li kienet naddaf li mhijiex l-ewwel darba li De Bono xelfet difrejja mal-liġi. Raġel ta' 30 sena mill-Ghana ammetta li kkaġuna ġrieħi gravi li raġel ieħor mill-Ghana ta' 34 sena. Il-każ huwa dwar argument f'residenza ġewwa Sanna Tawdex għal ħabta ta' 7:15 tal-4 filgħaxija. Il-Maġistrat Monika Vella tagħtu l-libertà bil-kundizzjoni ma jwettaqx reat ieħor fi żmien 3 snin. 4 persuni ma nstabux ħatja li kkawżaw ġrieħi serji lil persuna f'Ġunju tal-2018. Enzo Sejkel, Sean Sejkel, John Sejkel u Clayton Muscat inħelsu mill-akkużi wara l-qorti ma sabiex evidenza sostanzjali biżżejjed sabiex issib li l-imputati ħatja. Din l-evidenza kienet tinkludi filmat elevat minn kameras tas-sigurtà. Minnaħa tiegħu Markent Nizzara li ġarrab il-ġrieħi gravi f'dan l-inċident għażel li ma jagħtix ix-xhieda tiegħu f'din il-kawża. Għall-4 imputati der l-avukat Dr. Iġmael Bsajla.